Is-settur bankarju u finanzjarju li huwa mibni fuq il-fama tajba li kabbar pajjiżna matul dawn l-aħħar 25 sena jinsab taħt teddida serja minħabba l-aġir tal-gvern li qed ikisser reputazzjoni tagħna b'daqqiet waħda wara l-oħra. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jindirizza l-laqgħa distretwali bħala parti mill-Kunsill Ġenerali. Adrian Delija qal li l-ħsara li qed issir lir-reputazzjoni ta' Malta qed ikollu effett negattiv fuq is-sistema bankarja u finanzjarja ta' Malta. Il-Bank HSBC rrapporta li l-profitti naqsu bi 23% u waħda mir-raġunijiet għal dan it-telf huma d-diffikultajiet fis-settur finanzjarju u d-daqqa fir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Adrian Delija qal li minħabba ħsara li l-gvern qed jagħmel lir-reputazzjoni ta' Malta, negozji eżistenti u oħrajn li jridu jiftħu negozju f'pajjiżna qed isibuha ferm diffiċli biex jiftħu kont bankarju. U qal li minflok jieħu azzjoni sabiex iħares ir-reputazzjoni ta' Malta, il-gvern issa qed jippretendi li naqsu mis-supervizjoni tagħhom biex jagħmlu tajjeb għan nuqqasijiet kbar tal-gvern. Tenna li l-ħsara lil Malta qed jagħmilha il-gvern stess. Il-ħsara li pajjiżna jagħmilha min ma jirrispettax il-liġijiet, min għal sena wara l-oħra, għal xahar wara l-ieħor, għal ġimgħa wara l-oħra jibqa' jippersisti f'dawk li huma prattiċi ħżiena, governanza ħażina. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar rapport tal-Parlament Ingliż li minnu jirriżulta li l-Partit Laburista u Joseph Muscat iltaqgħu ma' rappreżentanti ta' Henley & Partners qabel l-elezzjoni tal-2013. Dan ir-rapport jikkonferma kif il-beħ ta' ċittadinanza kien diġà deċiż u miftiem bil-moħbi qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-rapport jgħid mod ċar li l-kumpanija SCL Group li hija wara Cambridge Analytica kellha laqat f'Malta u li Christian Kaelin minn Henley & Partners kien iltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat fl-2011 u mal-Partit Laburista qabel l-2013 bis-saħħa ta' SCL Group. Din l-influwenza waslet biex wara l-elezzjoni ġenerali il-Gvern Laburista beda jbieħ iċ-ċittadinanza Maltija. Adrian Delija qal li Joseph Muscat jiftaħar li qed jagħmilha ta' salesman għal Henley & Partners billi jżur diversi pajjiżi u jikkonvinċi li l-barranin jixtru ċittadinanza Maltija u dan kontra l-prinċipju tal-governanza tajba. U qal li matul ix-xhur li għaddew kellna numru kbir ta' fatti u rapporti minn awtoritajiet Ewropej u internazzjonali li juru l-ħsara li dan il-gvern għamel lir-reputazzjoni ta' pajjiżna bil-Prim Ministru Joseph Muscat dejjem jibqa' ma jieħux l-azzjoni b'teddida għas-setturi bankarji u finanzjarji li jiddependu fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. L-laqgħa distretwali tmexxiet mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono u l-Koordinatriċi tal-istess Kunsill Ġenerali Amanda Abela.